Bdiet titlaqqa f'Malta l-51 edizzjoni tal-Mudell tal-Parlament Ewropew li qegħdin jieħdu sehem fih madwar 200 żagħżugħ u żagħżugħa li ġejjin minn 28 pajjiż Ewropew. Is-sessjoni li qed tiġi koordinata mill-Aġenzija Żgħażagħ toffri spazju liż-żgħażagħ biex iħossuhom parti minn komunità kbira kif ukoll jitħarġu fuq diplomazija u jaħdmu flimkien f'kumitati. Il-parteċipanti qed jieħdu sehem ukoll f'bosta dibattiti dwar is-sehem tagħhom fis-soċjetà. Isabel Mallija, uffiċjal ta' Aġenzija Żgħażagħ tkellmet dwar l-iskop tal-Mudell tal-Parlament Ewropew li jsir kull 6 xhur f'pajjiż Ewropew. Model European Parliament hija simulazzjoni tal-Parlament Ewropew. Meta nkunu tfal żgħar aħna ħafna drabi nilagħbu bil-pupa biex meta nikbru insiru mamajiet. Dik kienet xi ħaġa li konna nagħmlu qabel. Illum il-ġurnata żgħażagħ nagħtuhom spazju fejn jipprattikaw għal ftit ġranet kif ikunu membri parlamentari tal-Ewropa. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Green